Kulħadd ħaqqu familja li tħobbu. Hekk qalilna Dażjer D'Amato, żagħżugħ ta' 20 sena li ilu jiġi fostered minn meta kellu biss 6 snin. Huwa qasam l-istorja tiegħu ma' One News fid-dawl tal-kampanja li għaddejja bħalissa mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali biex aktar individwi, koppji u familji jiftħu qalbhom u jagħtu l-imħabba lil tfal bi problemi soċjali. Dażjer qalilna li ta' 6 snin missieru kellu jidħol il-ħabs u kien ġie deċiż li jingħaqad ma' familja għal fostering għal perjodu ta' 6 xhur sakemm jiskonta s-sentenza. Għal diversi raġunijiet ma setax imur lura ma' missieru u allura wara li għaddew is-6 xhur ma rjajx ma' ommu. Iżda l-problemi hawnhekk ma naqsux. After 8 months ma bqajtx magħha għaliex kien hemm battibekki bejni u bejna, daħal il-partner tagħha beda jsawwatni u l-għada mort għand il-head of school. Tilismet tilet ġani ħafna dari importa, tara xandi u rat li dari kollu d-benġil. ċemplet il-social worker għalt li la ismalt la it-tifel għandu kek u hekk. Il-social worker minna maħazbet xie għabditni, ċemplet il-foster parents li kienu jiffosterjawni meta missir kien il-ħabs u mort maħħom mill-ewwel. Minn dakinhar Dażjer u l-foster parents tiegħu ma ħarsux lura. Il-foster parents tawni ħajja ġdida, tawni ħajja li jiena dejjem kont nixtieq. Tawni ħajja li jekk kelli bżonn xi ħaġa ħajtu wieli. Il-koppja li għażlet li trabbi lil Dażjer kellha diġà tfal bioloġiċi, iżda dejjem imxiet bl-istess mod ma' tfal kollha. Fil-fatt Dażjer jgħidilna illi qatt ma ħassu esklus. Jiena minn mindu tħalt l-ewwel darba fil-dik id-dar, sibt platt ikelles fuq il-mejda, lestew li s-sodda ma' t-tifel tagħhom ġifidew ma kinux jafuni. Vera murtajab magħhom, aħwa, letteralment aħwa niġġieldu nillitikaw, ġifieri qisni twilit temm ġew, ġas ġej ftit tard. Minkejja din l-esperjenza pożittiva li tat ħajja ġdida lil Dażjer li tiffosterja mhijiex xi ħaġa faċli. Kull min hu interessat li jsir foster carer għandu jibda billi jċempel fuq in-numru 1778. Wara l-ewwel laqgħa isir kors ta' 7 ġimgħat konsekuttivi b'dettalji dwar x'jinvolvi l-fostering. Jekk koppja jew individwu jażlu li jkomplu bil-proċess, isir assessjar minn ħaddiema soċjali fejn imbagħad jitħejja rapport li jintbagħat lil board tal-fostering. Iltqajna mal-counselor Joanna Rizzo mit-tim tal-fostering fih dan id-Direttorat tal-Kura Alternattiva tat-Tfal tal-FSWS. Hija spjegatilna li meta l-board jażel familja l-fostering jara li l-ambjent ikun adattat għat-tifla jew tifel in kwistjoni. Nippruvaw nqogħdu attenti li l-meċ nagħmluha tajba, ġifieri li t-tifel u t-tifla tifittja fil-life site ta' din il-koppja ta' dan l-individu. U nimxu minn hemm ġifieri mbagħad jibda l-vjaġġ. Hija spjegatilna li kemm tul il-kors u anki waqt il-fostering, il-foster carers jiġu offruti servizzi ta' counseling. Ħafna mid-diffikultajiet li ħabtu wiċċhom magħhom il-koppji f'dan il-vjaġġ huma marbuta mal-imġiba tat-tfal. Daw it-tfal ikollhom it-trawmiet u basket vera tqil u jkunu jridu support u għajnuna gwida kif imma x'għandi nagħmel biex it-tifel ma jibqax irrabjat jew l-imġiba tat-tfal li żjed li jkunu jridu gwida u support u aħna nenfasizzaw ħafna fuq nigwidhom fuq lejn therapeutic parenting ngħidulu, ġifieri daw it-tfal ikollhom bżonn tip ta' parenting mhux l-standard parenting li nafu bih imma jrid ikun terapeutiku. Il-counselors idet tgħid li min jażel li jiffosterja ikun qed jagħti ċans lil tifel jew tifla mingħajr imħabba jiżviluppa f'individwu li jista' jiffunzjona fis-soċjetà u wkoll ikollu relazzjonijiet u kapaċitajiet li jħobb. Minfhom iż-żagħżugħ innifsu li għadu sal-lum jiġi fostered jekk hawn min għandu mħabba f'qalbu li jiflaħ jagħtiha. Jiena kieku ma kienu ġew il-foster parents li dik l-imħabba żejda li kellhom ġo qalbhom tawali li kieku jien illum ġurnata ma nafsar minni. It's nice to have someone, it-tfal kulħadd jixtieq li jkollu dik l-imħabba, so why not? Kulħadd mistħoq li jiġi mrobbi ġo familja li tħobbu, kulħadd mistħoq li jkollu dik l-iskola li jixtieq. Jiġifieri jiena nemmen li jekk kulħadd, jekk min jista' jiffosterja u jagħti l-imħabba żejda li għandu, it-tfal naqsu ħafna it-tfal fil-homes u anke t-tfal jiġu aktar kuntenti.